ix-XIʿ żomm fih. Pinu kien tifel ħabriki u moħħu biex jgħin lil kulħadd. Ma kellux sabar joqgħod għall-kwiet ma jagħmel xejn. Malli jasal il-weekend u ma jkollux skola fejn imur, ara jqum kmieni jipprepara l-basket sabiex imur iżur lin-nanna tiegħu illi kienet toqgħod wieħedha f'dar antika fit-triq ta' warajhom u flimkien magħha iqatta l-ġurnata tiegħu hemm. Pinu biddel il-piġama li kien rieqed biha u libes il-ħwejjeġ li l-mamà lestitlu fuq is-sodda. Tefa' fuq daru l-basket li kien ipprepara u mar fil-kċina ħdejn il-mamà sabiex jieħu l-kolazzjon. Illum kien imissu il-pancakes. Naħseb din kienet il-ġurnata x-xurtjata tiegħu. Wiċċ Pinu malli ron fuq il-mejda xel bil-ferħ u werħiela minnu fih sabiex il-pancakes minn fuq il-mejda isibilhom post ġo zaqqu. Kiel kemm felaħ, xorob tazza ħalib f'nifs wieħed biss lil mamà, libes il-basket fuq daru u lesta ruħu sabiex imur dritt għalant in-nanna. Qabel telaq, il-mamà bħalma tagħmel dejjem qaltlu sabiex joqgħod attent huwa nieżel it-taraġġ għaliex l-art kienet tiżloq u seta' jaqa' u jweġġa'. Iżda ta' tifel li kien minn widna jidħol u mill-oħra joħroġ. Ġara li dakinhar Pinu niżel it-taraġġ tad-dar b'ġirja waħda u żelaq fit-tapit tal-aħħar tarġa fejn il-mamà kienet ilha tħallih sabiex wieħed jimsaħ saqajh u għawd jieħel id-dar. Pinu waqa' għal daru u mal-ħoss kbir li jagħmel niżlet il-mamà tiġri sabiex tara x'ġara. Malli ratu mixħud fl-art, għajmitu u rat jekk kienx weġġa sew. Iżda b'xorti tajba, Pinu niżel fuq il-basket li kellu mdendel ma' daru. U għalhekk ma weġġax ħafna, ħlief barxa żgħira mal-minkeb tax-xelluk li selaħ mal-waqa'. Il-mamà hija uddewilu l-ferita u ssitu u qaltlu għal darba oħra kemm importanti il ma tiġrix inti u nieżel it-taraġġ. Għaliex din id-darba ċitu tajba, iżda darba oħra taf tiġih qar u jweġġa serjament. Din tal-lum Pinu bħada b'talima u baqa' jisma' dejjem minn dak li tgħidlu l-mamà. Għaliex jaf li kull ma tgħidlu hi huwa għall-aħjar tiegħu. Kliem ix-XIʿ żomm fih. Tifsira. Dejjem agħti widien għall-parir li jgħidlek persuna bl-esperjenza għaliex ikun jaf sew x'inhu jgħid minħabba li f'ħajtu ikun għadda minn ħafna u jaf il-konsegwenzi ta' azzjoni li wieħed jista' jsofri.